Raġel intbat 4 xhur ħabs wara li jammetta li kellu karta tal-identità falsa li xtra minn fuq l-internet biex jaqbad titjira. Wiżu Ibrahim Ali Kamis Ahmed, Eġizzjan ta' 19-il sena li joqgħod iż-żurriq, tressaq quddiem il-maġistrat Jana Mikallef Stafraġ, akkużat li prova juża passaport imbabas filwaqt li għamel dikjarazzjoni falsa mal-uffiċjali tal-immigrazzjoni. L-imputat ġie arrestat fil-Mitjar Malti waqt li kienet jistenna li jaqbad titjira lejn l-Italja. Il-karta tal-identità falsa u mifhum li nxtrat minn persuna ibbażata fit-Turkija. Ahmed ammetta l-akkużi miġjuba kontrih wara li l-partijiet avviċinaw is-sedja u ddiskutew il-każ fil-privat. Il-Qorti tal-Appell Kriminali biddel is-sentenza ta' libertà kundizzjonata ta' 3 snin għal sentenza sospiża dan fil-konfront ta' Justin Vella ta' 38 sena li ammetta li kkawża ġrieħi gravi fuq persuna wara li taħ xebab pajp tal-ħadid b'riżultat li kellu bżonn il-punti f'wiċċu fil-waqt li tajjarlu sinna. Il-każ seħħ fi triq l-imġar Fajnsil hemm Fawdex fit-8 ta' Jannar meta Vella waqqaf persuna li allegatament kienet qed issuq b'mod perikolus u taħxeba. Il-Qorti tal-Appell Kriminali preseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera laqat l-appell tal-Avukat Ġenerali li argumenta li s-sentenza li ngħatat ma kienx biżżejjed anke fid-dawl tal-fatt li l-akkużat ma kontestax l-akkużi fil-konfront tiegħu. Kien hawn l-imħallef innotat kif l-akkużi fil-konfront ta' Vella kienu punibbli bi proġinerija għal perjodu ta' bejn sena u 7 snin. Dan filwaqt li kellu fedina penali mtabna b'każi vjolenti. Bekk is-sentenza ta' Vella inbidlet għal waħda ta' 2 ħabs sospiżi għal 4 snin filwaqt li nħarġet ordni ta' restrizzjoni fil-konfront tal-vittma. L-Ispettur Josef Gawċi mexxa l-prosekuzzjoni.